Ħrafa oħra mill-ktieb ħrejjef mir-Repubblika Ċeka rrakkontati minn Immanuel Mifsud jisimha Ix-Xitan u Katrin. Katrin kienet xebba li kienet toqgħod weħeda f'dar żgħira bi ġnien madwarha. Ma kellha xejn aktar ħlief forsi xi ftit flus tad-deb. Lil Katrin ħadd ma riedha lanqas l-iktar raġel fqir. Għax kienet kiesħa u tosta. Kienet targumenta ma' kulħadd u meta l-etika kienet tolli leħna ma' kull min ikun. Barra minn dan kienet mara kera u allura baqgħet fuq l-iskaffa. Jiġifieri ħadd ma rid jiżżewwiġha. Fir-raħal fejn kienet toqgħod Katrin kienu jagħmlu ballu kull nhar ta' ħadd fil-għaxina. Kienu jinġabru tfajliet u ġuventur kollha tar-raħal biex jisfnu u jieħdu gost qabel mal-għada jibdew ġimgħa xogħol oħra. It-tfajliet kienu joqogħdu bil-qiegħda u l-ġuventur iduru magħhom u mbagħad kull ġuvni jagħżel tfajla biex tisfen miegħu il-lejl kollha. Anke Katrin kienet tmur il-ballu, iżda qatt ma sabet ġuvni lest biex jisfen magħha. Darba minnhom hija miexja lejn il-ballu qabdu għadwejja kbar għax kienet taf li dakinhar bħal kull nhar ta' ħadd ieħor ħadd ma kien se jistidinha tisfen miegħu. Tant kellha dwejjaq li qalet lilha nnifisha. Uff, xi dwejjaq għandi. Ili snin imur il-ballu u qatt ma sfint. U tant nixtieq nisfen imma ma x-xitan. Waslet fis-sala tal-ballu meta din kienet diġà mimlija bin-nies. Kulħadd jisfen u jiċċaċra u Katrin poġġiet fuq mejda fil-ġemp. Tħares lejn iż-żgħażagħ jisfnu u tgħira lihom. F'daqqa waħda jitfaċċa raġel li kien jidher li ma kienx minn dawk in-naħat, liebes ta' kaċċatur u mar jixtri birra. Imbaġġrat xi ħaġa li qatt qabel ma kienet ġrat. Ir-raġel mar bil-qiegħda ma' ġemp Katrin u offrilha tixrob miegħu. Katrin bil-kemm setet temmen dak li kien qed jiġri qudiemha. Wara li xorbot il-birra, ir-raġel talabha tisfen miegħu. Bil-ferħ ħoddu ħassa ħażin. Ir-raġel ħareġa tisfen u malli l-oħrajn indunaw x'kien qed jiġri, marru mal-ġnub biex jaraw lil Katrin tisfen għall-ewwel darba. Kien hemm min skanta, kien hemm min daħaq u kien hemm min għadda xi kumment minn taħt ukoll. Imma Katrin ma tax każ, kienet fis-seba' sema. Dak ir-raġel mhux talli ħareġa tisfen, talli baqa' jisfen magħha biss il-lejla kollha. U malli għajjiet xtrala l-pasti u xi ħaġa x'tixrob ukoll. Meta dalam sew Katrina daret fuq ir-raġel u qaltlu li kien aħjar jekk taħseb biex tmur id-dar. Għalhekk ir-raġel ħareġ magħha u qalilha li kien se jwassal għad-dar. Kemm nixtieq nisfen miegħek sakemm immut, qalet Katrin malli waslu quddiem il-bib tad-dar tagħha. M'hemmx problema ta' ejja miegħi, weġieb ar-raġel. Fejn toqgħod? Żomm miegħi ħanurik, reġa' r-raġel. Katrin tħaddnet miegħu. Tħaddnet jiġifieri janqitu. Imma proprju dak il-ħin ir-raġel inbidel f'xitan u telaq jiġri b'Katrin lejn l-infern. Ix-xitan wasal iġorr lil Katrin lejn il-bib tal-infern b'nifsu maqtuħ u daru mawweġ ganġ. Malli xjaten l-oħra ndunaw kemm seħibhom kien batut, marru biex jgħinuh, imma Katrin ma riditx tinħall minn miegħu. Tajtx kemm ġebdu u għamlu xjaten biex jaqalaw il-Katrin minn max-xitan seħibhom, imma kien kollu ta' xejn. Katrin baqgħet iggranfata miegħu. Allura x'kien rajek ix-xitan mar quddiem Luċifru, il-kap ta' xjaten. Aw, x'ġibt? Staqsa Luċifru b'ton imqit. Ix-xitan spjega kollox lil Luċifru u qallu li kien sema li x-xebba tgħid li kienet lesta tisfen anki max-xitan. Għalhekk iddeċieda li jisfen magħha u wara qataħħa li dawwara dawra mal-infern mingħajr qatt ma ddielu minn rasu li dik il-mara kienet se tibqa' ggranfata miegħu b'dak il-mod. Kemm int balalu, għajjat Luċifru, kemm int injorant!
Kemm int stupidu, ja iblaħ, ja baħnan. Ħaqqek tal-li ma tismax minni. Għedlek kemm il-darba li qabel ma taqbad ma xi ħadd kun żgur min hu u x'inhu. Issa tlaq minn quddiem wiċċi u wara x'se tagħmel biex teħles minnha. Ix-xitan ma seta' jagħmel xejn ħlief li jirritorna lejn id-dinja b'Katrin fuq daru. Huma niżlin tajt kemm wieda affarijiet biex forsi ħajjara tinqala minn miegħu, imma Katrin baqgħet imqabda miegħu bħal qarnita. Malli waslu fid-dinja, ix-xitan inbidel f'raġel normali u sabu ruhom ħdej raj li minħabba l-ksieħ kellu fuq kowd kbir tal-fer. Dan ta' daqqatajn sew lix-xitan mibdu l-fraġel u staqsih. X'inti ġġor sieħbi? Ħallini tridx, wieġeb b'nifsu maqtuħ ix-xitan. Kont sejjer lejn xogħol u f'daqqa waħda dil-mara qabżet fuqi u ma trid titlaqni b'xejn. Issa biħsibni mmur il-villaġġ li jmiss u nitlaqa hemm. Imma qalet li dari ta' saqajja laqqas qed inħosshom, mhux żgur niflaħ nasal hemmhekk. Kull waħda staġeb ir-raj. Imma ħanajdlek sieħbi, jekk trid nista' ngħinek ta' għal ftit. Ma nistax noħodilek it-triq kollha għax għandi dawn in-naċ x'nira, imma jekk trid noħodilek nofs triq. Kieku tagħmilli pjaċir kbir, qallu x-xitan. Għalhekk ir-raj qal lil Katrin biex tinqala minn max-xitan u minflok tmur fuq daru. Katrin dak li għamlet inqalet minn max-xitan, iggranfat mal-kowt tal-fer li kien libes ir-raj, imma x'ħin ħass dak il-pis fuq daru, ir-raj mill-ewwel beda jiddispjaċih tal-li kien offra li jgħin lix-xitan. Rid jara kif se jeħles minnha. Allura mexa lejla dira, neża l-kowt li miegħu kienet imqabda Katrin u xeħtu fl-dira bil-mara b'kollox. Sadattant ix-xitan baqa' ħdej in-naċ jittama li r-raj imur lura waħdu. Ma damx jistenna wisq għax wara ftit jilmaħ li r-raj sejjer jiġri bil-kowt tal-fer imxarra pasra fuq spallejh u mingħajr Katrin. Ix-xitan ferraħ mhux ftit meta ra li kien ħelsu minn dik il-mara filwaqt li r-raj ħassu kuntent li dak ir-raġel kien baqa' issa man-naċ tiegħu. Malli r-raj wasal ħdejn ix-xitan dan qallu: ma nafx kif se naqbad nirringrazzjak ħabib għax mingħajrek kien ikolli nibqa' nġorr lil dik il-mara sal-ġudizzju. Jien se ninsaqat dak li għamilt miegħi, kompla x-xitan. U ta' dan kollu irrid inħallsek. Biss għandek tkun taf li jien xitan. Malli spiċċa dan il-kliem ix-xitan sparixxa u ħalla lir-raj waħdu. Ma kemm ignorant, qal bejnu u bejn ruħu r-raj. Kellu bżonn ix-xjaten kollha kienu bħal dan. Kemm konna nkunu aħjar kieku? Issa dik l-art fejn kien jgħix dak ir-raj kienet titmexxa minn re sinjur ħafna. Minħabba li kien sinjur ħafna dan ir-re kien jgħaddi ħajja ta' xalar minn dak il-kbir, dejjem bil-festi, dejjem bl-ikliet kbar u bil-ballijiet. Dak li rid ir-re kien jieħdu. Biex jgħinuh fit-tmexxija tal-pajjiż dan ir-re kellu żewġ ministri li ma tantx kienu twajbin. Dak li r-re ma kienx iżomm għalih kienu jaħtfuh dawn it-tnejn. Imsieken dawk li jew ikollhom xi tifla sabiħa jew ikollhom xi kemmxa flus, għax ir-re kollox kien ikun irid għalih. U b'rasu kien idur dak li ma kienx jagħti lir-re dak li rid għalih. Minħabba dan, il-poplu ta' dik l-art la kien iġib lir-re, ġifieri la kien jirrispettah. U lanqas liż-żewġ ministri. Jum fost l-oħrajn, ir-re qam mir-raqda għal xi l-10 ta' filgħodu. U ma kienx jaf se jaqbad jagħmel, allura bat għal dak li jaqra l-istilel u talbu jaqra l-istilel tiegħu u taż-żewġ ministri li dak il-ħin kienu għadhom kif daħlu ħdejh. Il-qarrej tal-istilel għamel dak li talbu r-re u beda jgħid: Jisobija Majesta, iżda kemm ħajtek u kemm ħajjet dawk il-ministri ma tantx jinsabu tajjeb, anzi jinsabu f'periklu kbir, tant kbir li qed nibża ngħid x'inhu. Mela x'inhu dan il-periklu hekk kbir staqsa b'interess kbir ir-re.
Imma l-qarrej tal-istilel beda jlaqlaq tant kemm kien qiegħed jibża. Għalhekk ir-re reġa' kmandah. Qed nordnalek biex tgħidli issa stess. U wara li tgħidli se jkollok tibqa' hawn ġew magħna biex jekk dak li se tgħidli ma jseħħx, naqtalek rasek. Il-qarrej tal-istilel aktar beża meta sema dan il-kliem, għamel ftit kuraġġ u beda. Maesta, meta l-qamar jidħol fit-tieni kwart, se jiġi x-xitan għaż-żewġ ministri tiegħek fit-tali ħin tat-tali jum. U meta l-qamar ikun kwinta, se jiġi għalik u jġorrok ħaj lejn l-infern. Malli sema dan il-kliem, ir-re Sibil għajjat lis-soldati u ordnalhom jitfgħu ġo ċella il-ħabs. Iżda meta sab ruħu waħdu, ir-re beda jaħseb u jitħasseb fuq dak li qallu l-qarrej tal-istilel. L-istess ġralhom iż-żewġ ministri, immutaw, ħadu kull ma kellhom lejn il-kastelli tagħhom, sakru l-bibien u t-twieqi kollha biktajjen tal-azzar ħoxnin u daħlu f'qoxrithom. Ir-re waqqaf l-ikliet u l-ballijiet li kien ikollu u beda jmexxi l-pajjiż sew bit-tama li dak li ħabbarlu l-qarrej tal-istilel ma jseħħx. Issa meta dak ir-raj wasal f'din l-art, ma kellu ebda idea ta' dawn l-istejjer. Ma kien jimpurtaħ minn xejn ħlief mill-merħla tiegħu. Darba fost l-oħrajn jerġa' jidirlu x-xitan. Isma' raj, qallu x-xitan. Erġa' ġejt fid-dinja biex nippremjak ta' dak li għamilt miegħi. La l-qamar ikun fit-tieni kwart, għandi mmur għaż-żewġ ministri u nġorrom miegħi lejn l-infern. Għax tajt kemm batew nies foqra minħabba fihom. Immissa qed ninnota li bidlu ħajjithom u allura se nħallihom bi kwietom u minflok se nagħti premju lilek fl-istess jum meta suppost kelli nkaxkarhom miegħi. La tasal it-tali sija tat-tali jum mur fil-kastell tal-ewwel Ministru. Hemmhekk issib ħafna nies. Malli jasal kulħadd, is-servjenti se jiftħu l-kanċell il-kbir u jien se nġorr lill-Ministru l-barra. Issa, malli inti tarali ħireġ bil-Ministru, ejja jiġri u għajdli itlaq lem issa stess, għax ħażin ikun għalik. U jien nitlaq u nħalli lill-Ministru hemm. Imma jien titlob lill-Ministru żewġ barzakki muniti tad-deb u jekk ma jaċċettax beżżaw li se tibgħat għalija. Imbagħad mur fil-kastell tat-tieni Ministru u nerġgħu nagħmlu preċiżament l-istess ħaġa. Ħu ħsieb il-flus li jagħtuk sewwa u qis li tużhom għal-ġid. La l-qamar isir kwinta għandi nieħu l-infern lir-re. Imma dak storja oħra. Ara ma tindaħalx fiha għax hemm ħajtek fin-nofs. Hekk qal ix-xitan u minnu fih sparixxa minn quddiem ir-raj. Ir-raj żamm f'moħħu kull kelma li qallu x-xitan u meta l-qamar daħal fit-tieni kwart, irħiela lejn il-kastell tal-ewwel Ministru. Hemmhekk sapru xmata nies jistennew li x-xitan iġorr lill-Ministru lejn l-infern. F'daqqa waħda waqa' skiet kbir u l-kanċell il-kbir der jinfetaħ u xitan iswed der iġorr lill-Ministru li kien nofsu mejjed. Ir-raj beda jofroq in-nies u malli wasal quddiem nett għajjat: Xitan! Itlaq issa stess! Inkella tispiċċa ħażin! Ma dan il-kliem ix-xitan bewweġ lem. Kulħadd baqa' skantat b'dak li ġara u l-Ministru tajt kemm feraħ, tant li beda jannaq lir-raj miegħu u talbu jgħidlu xried bi ħlas. Ir-raj ftakar x'qallu x-xitan u lill-Ministru talbu żewġ barzakki mimlija muniti tad-deb. Minnu fih il-Ministru tal ir-raj dak li talbu u dan telaq il-barra u l-ħiela lejn il-kastell tat-tieni Ministru fejn ġraw l-istess affarijiet li ġraw għand l-ewwel wieħed. Ma nixxi ngħidu, ir-re sema b'dan kollu u mill-ewwel bata r-raj. Ir-raj daħal fis-sala l-kbira tar-re u dan beda jitolbu jħarsu mix-xitan. Imma r-raj wieġeb: Majesta, ikolli ngħidlek li lilek ma nistax iwedek xejn.
għax hemm ħajti fin-nofs. Int mexxejt ħażin wisq u għamilt ħafna ħażin matul ħajtek. Issa jekk inti beħsiebek tibda tmexxi lil poplu tiegħek b'mod ġust, allura nipprova ngħinek anki jekk nispiċċa fin-nar tal-infern minn flokok. Ir-re niżel arkubtejh u għamel weda kbira li kien se jibda jmexxi lil poplu tiegħu b'mod ġust u tajjeb. U r-raj wieħed li dakinhar tal-qamar kwinta kien se jmur fil-palazz mar-re. Mal-pajjiż kollu waqgħet muta kbira dakinhar li l-qamar kien kwinta. Kulħadd kien fuq ix-xwiek biex jara x'se jiġri mir-re, ħadd ma żarda jgħid x'kien jaħseb li se jiġri. Ftit qabel ma fettx il-qamar fis-sema, ir-re libes l-iswed u abjad daqs il-karti, mar fis-sala l-kbira jistenna fuq it-tron, ħares mit-tieqa l-kbira u seta' jara li l-poplu tiegħu miġbur jistenna l-waqt. Imbagħad fis-sema fettx il-qamar kwinta u f'daqqa waħda il-bieb tas-sala infetaħ beraħ u tfaċċa raġel żgħir iswed, ix-xitan. Lesti, Majesta, is-sija tiegħek waslet, int ġej l-infern miegħi. Ir-re ma felaħx jiftaħ ħalqu, qam bil-mod il-mod minn fuq il-tron u beda miexi wara x-xitan. Niżlu isfel u x-xitan fetaħ il-kanċell il-kbir fejn kien hemm eluf u eluf u eluf ta' nies jistennew fis-skiet u mwerwra. F'daqqa waħda minn fost il-folla jaqbes ir-raj u jiġi quddiem ix-xitan. Itlaq iġri minn hawn għax inkella tispiċċa ħażin, qal ir-raj lix-xitan. Dan tajtx kemm ir-rabja u lir-raj qallu minn taħt l-ilsien. X'in tagħmel meġnun? Mela nsejt ċetlek li mar-re m'għandekx taqbes bħal maqbis tal-Ministri? Insejt miġnun. Imma r-raj kellu moħħu jilħaqlu wisq u allura ġibet lix-xitan f'ġemp u minn taħt l-ilsien qallu: imma kemm int injurant xitan li qed nagħmel mhux ar-re qed nagħmlu imma għalik. Fittex itlaq għax din il-folla hawn Katrin u qiegħda tistaqsi għalik. Malli x-xitan sema l-isem ta' Katrin qabdu ferħ ta' ġen u sparixxa mingħajr ma ħal ir-re miegħu. Ir-raj tajtx kemm daħaq f'qalbu, ir-re baqa' f'qalqu miftuħ u dak il-ħin stess ħabbar li r-raj kien se jkun il-Ministru l-ġdid tiegħu u kien se jkun hu li jmexxi il-poplu. U l-poplu tajtx kemm kien ferħan b'dan il-Ministru l-ġdid għax tajtx kemm kien jagħmel ġid. U hemm tispiċċa l-istorja tagħna.